Xjenza Malta fetħet sejħa l-programm ta' riċerka dwar l-obeżità f'Malta. Iċ-Chairman ta' Xjenza Malta Tonio Portuguese għalli dan il-programm qed isir kollaborazzjoni mal-Ministeru tas-Saħħa fejn spjega li Xjenza Malta qed tinvesti 300,000 euro għal appoġġ lir-riċerkaturi biex jinvestigaw l-impatt tal-ikel mal-obeżità. Il-ħsieb hu li dan l-investiment jitqassam fuq 3 proġetti ta' 100,000 euro kull wieħed. Jistgħu japplikaw kif għandna riċerkaturi kemm dawk li huma entitajiet privati, jistgħu jkunu anke konsorzja li jingħaqdu flimkien u anke entitajiet pubbliċi, speċjalment mill-qasam tas-saħħa jew tal-xjenza soċjali, illi jistgħu japplikaw kemm fuq bażi individwali u anke fuq bażi ta' gruppi. L-iskop huwa li ninċentivaw kemm nistgħu innovazzjoni. Il-programm ta' riċerka fuq l-obeżità se jindirizza 3 aspetti tal-ikel. Dawn huma it-tikketti li jkun hemm fuq il-prodotti tal-ikel, il-provvista tal-ikel u l-promozzjoni tal-ikel. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci spjegat li l-programm ta' riċerka u indirizzat biex jistudja l-fatturi tal-ikel li jikkontribwixxu għall-obeżità. Qed naraw sitwazzjoni fejn l-obeżità fit-tfal u kif ukoll fl-adulti qiegħda tiżdied. U għalhekk din l-inizjattiva li ħloqna llum flimkien ma' Xjenza Malta qegħdin noħorġu din is-sejħa biex ikun hemm riċerka ħalli naraw x'inhuma dawk l-affarijiet li aħna nistgħu nimplementaw biex fil-fatt ikollhom impatt fuq is-sitwazzjoni f'Malta. Għandna riċerka minn barra ma rridu napplikawha proprju għal hawn Malta biex hekk il-persuna jkun jista' jagħżel il-healthier option li tkun fuq għażla li tkun informata. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi-Tanti qal li l-Gvern jinteressaħ mill-benesseri tan-nies minħabba li qal li hu fatt li l-obeżità irriskju fuq ħajjet in-nies u tista' twassal għal mart u l-imwiet. Qal li l-obeżità tiswa lil pajjiż 36 miljun euro. Il-Ministru tas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela qal li l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa għamlet sew li ftit ilu iddikjarat l-obeżità bħala marda. Qal li mal-obeżità hemm assoċjat mart ieħor li inkludi pressjoni għolja, diabete, riskju ta' kanċer fis-sider, l-utru u l-musrana. Il-Ministru Abela qal li biex tiġi attakkata din il-problema hemm bżonn innovazzjoni u metodu ta' kollaborazzjoni bejn l-entitajiet kollha involuti tal-Gvern.